Il-kap nazzjonalista Adrian Delija iddikjara gwerra u qal li lesta l-kull konfrontazzjoni ma' dawk li sejjaħ bħala tradituri fih dan il-Partit Nazzjonalista. Delija ddikjara dan f'messaġġ li bad bil-WhatsApp lil membri tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista fl-għodwa ta' 2 fil-5 ta' filgħodu. Il-messaġġ ma damx biex jiġi likjat u ftit tal-ħin wara kien ippubblikat fuq The Times of Malta u fuq il-blog ta' Manuel Delija. Adrian Delija kiteb li waqt li l-milit li għadda kien għal bosta żmien ta' paċi u għoża għal Partit Nazzjonalista kien żmien ta' battalja li fija se jkun hemm min jirbaħ u min jitlef. We are at war, no doubt remains, kiteb Delija. B'ħafna diskors figurattiv iżda dirett lejn il-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil, Delija qal li fi gwerra hemm merċinarji li jaġixxu għal gwadan finanzjarju tagħhom. The time has come, the time is now, kompla jikteb Delija. Iżda dlong kienet it-tweġiba tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li uża kwotazzjoni tal-kittieba Muriel Spark sabiex iwieġeb għal messaġġ ta' Delija. Fuq Facebook Azzopardi kiteb li huwa biss possibbli li titradixxi meta hemm nuqqas ta' fiduċja. Il-kap nazzjonalista baddan il-messaġġ wara li l-gazzetti tal-ħadd irrapportaw kif qegħdin isiru manuvri u saħansitra laqgħat sigreta biex Adrian Delija jitqaċċat minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Żewġ deputati nazzjonalisti li tkellmu mal-illum ikkunfermaw li qegħdin isiru laqgħat sigreta li fihom deputati nazzjonalisti u uffiċjali tal-partit qegħdin jippjanaw kif se jneħħu lil Delija mitmun tal-Partit Nazzjonalista. Għal laqgħat sigreta qed jattendu n-nies tas-soltu. Il-messaġġ li ġie likjat kompla joħloq aktar rabja u jqajjem aktar paniku fil-kuruturi tad-Dar Ċentrali. Dan għax fil-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista hemm persuni qrib ħafna ta' Delija u huma meqjusa li jgawdu l-fiduċja tiegħu. Fosthom David Stellini li huwa l-President tal-Kumitat Amministrattiv li mal-Malta Today stqar li l-messaġġ li Delija bat fi grupp ristrett kellu jibqa' messaġġ privat. Fl-istess waqt stqar li jinsab imħasseb bis-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' The Malta Independent qalu li l-membri tal-Kunsill Amministrattiv ħadu l-messaġġ ta' Delija bħala teddida. Is-sorsi qalu li l-membri tal-Kunsill Amministrattiv u persuni oħra fil-partit li appoġġjaw lil Delija fit-tellieqa għall-kap qegħdin ukoll jiddubitaw minnu u eventwalment qiegħed jitlef l-appoġġ tagħhom ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.